Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista vverifikat li l-formuli tan-nominazzjonijiet sottomessi minn Alex Borg u Adrian Delia huma korretti. Għalhekk dan jagħmel lil Borg u Delia b'mod uffiċjali kandidati f'din l-elezzjoni. Il-Kummissjoni konfermat li kull waħda minn nominazzjonijiet hija firmata minn 118 il-membru tal-Partit Nazzjonalista, ġejjin minn diversi organi u strutturi tal-partit. Skont kif jitlob l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista u allura huma validi. L-Istatut jitlob illi kull nominazzjoni kollha fuqha il-firem ta' mill-inqas 3 membri tal-Grupp Parlamentari, 5 membri mill-Kulleġġ Kunsillieri Lokali Partit Nazzjonalista, 10 membri tal-Kumitat Eżekuttiv, 50 membru tal-Kunsill Ġenerali u 50 membru tal-Partit Nazzjonalista. Intant il-Kummissjoni Elettorali konfermat li ż-żewġ nominazzjonijiet huma validi u għalhekk Alex Borg u Adrian Delia issa huma uffiċjalment kandidati f'din l-elezzjoni.